Għal dawk li għadhom kemm inaqdu magħna issa qegħdin issegwu il-programm Kalamita illum l-erba' lek ikun lili li nippreżenta dan il-programm wara li kellna l-ewwel mistiedna tkellimna ma' Elena Mifsud. Issa unfakkarkom ukoll illi min ikun irid aktar informazzjoni meta kellna lil Elena Mifsud jew forsi ridtu tistaqsu xi ħaġa anke fuq il-pillo li konna qegħdin insemmu, intom tistgħu dejjem iċċemplu fuq 2152 5252. Dak huwa n-numru fejn intom tistgħu iċċemplu jekk ikolkom xi problema. Mela wara li kellna lil Elena kif qedtilkom issa mistieden ieħor b'suġġett verament ukoll interessanti. Għandna magħna lil Kejn Said ġej mill-Fondazzjoni Lob Responsabbli. Diġà tkellimna wkoll fil-programmi ta' qabel dwar l-importanza ta' dan il-lob, il-lob minnu fih il-bniedem għandu bżonn ftit żvok tiegħu u mill-żvok tiegħu imqar imur sant il-pappa tiegħu kif nagħmel jien il-ħadd flaxija u nħobbu nilagħbu daqsxejn karti. Noqogħdu nilagħbu l-karti imma jiena u l-pappa dejjem nilagħbu għal xejn però irrid nagħmlu laq suġġeriment għan nilagħbu għal biċċa ċikkolata forsi nibda nirbaħlu xi ħaġa. Imma hawn min sfortunatament illi l-lob imbagħad jirgbu. Aħna rridu li l-lob inħalluh xi ħaġa sabiħa, mhux xi ħaġa illi ittelfinna il-gost tal-ħajja tagħna għaliex imbagħad meta l-lob jiġi hu li mallem tagħna u mhux aħna li mallmin tiegħu, hemmhekk l-istorja tinbidel u biex ikellimna aktar fuq dan is-suġġett għadu kemm qatt magħna Kejn, nirringrazzjak Kejn li rġejt l-istedina tagħna u ġejt magħna fil-programm Kalamita. Kif qed lit-telespettaturi dan is-suġġett konna tkellimna darb'oħra miegħu. Kemm huwa importanti u ġvera dan is-suġġett biex inkunu nafu it-tarif kollu, it-tarif li meta anke bniedem forsi jaqa' fil-vizzju ġvera ikun jaf li hawn min huwa bħalu u hawn min u hawn fejn immorru għall-għajnuna. Għaliex dik hija l-iktar ħaġa importanti x'kultant anke naħsbu li jien issa waqgħet f'dan il-vizzju u ħadd mhu ħajliberani minn din is-sitwazzjoni imma le mhux hekk il-każ. Nsellimlek Veronika, nsellem lit-tim kollu ta' Kalamita u lit-telespettaturi li qegħdin isegwuna. Sewa qed tgħid aħna bħala fondazzjoni maħniex kontra l-attività tal-lob bħala attività rikreazzjonali u ta' divertiment. Dejjem sakemm il-persuna li tkun qed tilab timxi mal-linja tal-kontroll. Dejjem nirrepetiha, aħna bħala fondazzjoni nemmnu ħafna li persuna jekk timxi mal-linja tal-kontroll kemm finanzjarja u kemm linja ta' kontroll ta' ħin tista' tieħu pjaċir u ma taqbiss il-limitu. Issa, normalment il-problemi jibdew jinqalgħu bil-mod meta dik il-persuna tibda taqbess kemm il-limitu finanzjarju tagħha fl-attività tal-lob u kemm il-limitu ta' ħin tagħha. U hemmhekk jiena dejjem nirrepeti li tibda tiftaħ ftit it-tieqa għal problemi. Problemi li llum il-ġurnata huma realtà. Lob tal-ażar għax hawn min jgħidlek jaqas naf xi tfisser din il-kelma Azzart, lob tal-azzart. Xi tfisser eżatt? Ara, il-lob tal-azzart bl-Ingliż hemm il-kelma gambling. Kull forma ta' mħatra jew lob tax-xorti fejn il-persuna li tkun qed tilab tkun qed tirriskja flusa normalment. F'dawn il-lobiet ġeneralment il-persuna li tkun qed tilab proprjetà, tilab vetturi, tilab flus kontanti, normalment il-flus li tkun qed tilab ma jkunux tagħha jkunu mislufin u sfortunatament problema twassal għall-oħra. Kif jista' jkun pereżempju li jiena nilab karozza, jekk pereżempju l-karozza tkun qiegħda fisem ir-raġel jew l-istess alla ħares qatt id-dar jew xi ħaġa oħra li mhijiex tiegħi biss personali, kif tista' allura tilab fuqhom dawn l-affarijiet? Ekku, normalment persuna tant taqa' fix-xibka tal-lob li f'dak il-mument per se tal-logħba fuq il-mejda, fuq mejda ta' kazino jew mejda ta' dar privata, tista' tkun ta' dar privata, li flus kontanti ma jibqalix u tibda ddur bil-mod il-mod għall-affarijiet oġġetti ta' valur. Iva, nisimgħu każijiet fejn jintlabu djar, jintlabu vetturi. Sfortunatament, meta dawn l-affarijiet il-logħba tispiċċa u il-persuna titlef
dak li jkun hemm fuq il-mejda imbagħad iva ikun hemm problemi ulterjuri. Problemi mal-mara, problemi mal-familjari, nisimgħu każijiet fejn persuna tant taqa' fil-problema patoloġika nsejħula li l-unika ħaġa, l-unika attività li tija serħan, li tija kuntentizza tispiċċa l-lob li anke saħansitra l-ġenituri jispiċċaw normalment fil-bidu l-ġenituri jgħinu. Imma dan inti kemm seddum toħroġ flus, kemm seddum tara lill-ibnek lill-bintek tikdiblek. U sfortunatament nisimgħu b'każijiet fejn dawn il-persuni jispiċċaw ukoll mingħajr saqaf fuq rashom. X'sinjali forsi fil-bidunet li jkunu bdew jilagħbu daw, jkunu għadhom bdew fil-bidu, forsi il-vizzju jkun se jibda jidħol il-ġewwa. Hemm xi sinjali li forsi wieħed jista' jinduna li r-raġel m'għadux l-istess jew it-tifel jew it-tifla jew xi ħadd mill-familja tagħhom li qiegħed jaġixxi b'mod forsi xi ħaġa differenti u twassalna biex naħsbu li dat-tifel qed jilgħab jew ir-raġel jew. Normalment il-persuna li tkun waqgħet fix-xibka tal-lob patoloġiku tibda tqatta ammont ta' ħin twil fuq il-lob. Tibda tikdeb mal-rabat mal-ħbieb tagħha mal-maħbubin tagħha. Titfixkel fuq il-lant tax-xogħol. Ma tibqax konċentrata fuq ix-xogħol tagħha. Ma kull ċans li jkollha fil-break tax-xogħol. Flok tmur tixtri l-affarijiet essenzjali għall-ulieda, il-persuna li tkun qed tbatem il-vizzju tippreferi tonfoq il-flus tagħha l-paga tagħha kollha kemm hi, nirrepeti, fil-lob. Jiġifieri il-kilba il-persuna tispiċċa taqa' għaliha. Il-kilba tispiċċa l-aktar ħaġa importanti l-ħajja soċjali, l-familja tiegħek, l-tfal tiegħek, imma tispiċċa skjaf tal-kilba tiegħek. Letteralment skjaf u xek. Mela wieħed meta jara dawn is-sintomi li qed tgħid inti minn xi membru tal-familja li xillum ma tistax tgħid jekk hux mara jekk hux raġel jekk hux il-mara jew it-tifel. X'għandu jagħmel wieħed biex forsi għax naturalment da jekk se tgħidlu se jinfiska, se jibda jgħid, se jibda jgħidlek mhux vera, jiġifieri mhux ħadd tkun faċli żgur. Laqqa xejn, normalment persuna tkun għaddejja mill-vizzju tal-lob tagħmel żewġ passi diffiċli immens u żewġ passi importanti. One li tirrealizza li għandha problema, dejjem nirrepetiha di, li persuna tirrealizza li għandha problema hija l-aktar pass diffiċli u l-aktar pass importanti. Imbagħad għandek pass ieħor li tfittex l-għajnuna. Titlob l-għajnuna, ekku. Issa jiena qiegħed hawn indur il-programmi biex naraf lin-nies hemm barra. One mhix xi ħaġa tal-mistħija. Din hija karba, hija realtà soċjali u l-għajnuna qiegħda hemmhekk importanti. Aħna bħala fondazzjoni noffru l-għajnuna tagħna through il-call center tagħna 1777 inħeġġeġ lil kull min qed jarani biex jagħmel kuraġġ u jċempel dan in-numru dan huwa 1777 dan huwa free phone. Persuna tista' ċempel u żomm l-anonimità assoluta u issemmalna l-istorja tagħha. Aħna għandna staff imħarret sena sħiħa fejn nilqgħu dawn it-telefonati u naħdmu id fit ma' entitajiet oħrajn għaliex aħna mhux qegħdin weħedna nagħtu l-għajnuna tagħna. Hemm ukoll il-Caritas, hemm il-Gamblers Anonymous, hemm is-Setqa wkoll li nirringrazzjahom minn hawn u nħeġġiġhom biex inkomplu naħdmu id fit favur dawn in-nies li għaddejjin minn problema alla volja tkun problema daqsxejn siekta imma problema reali immens. Ekku, jiena nissuġġerixxi biex anke ta' età żgħira, illum pereżempju qegħdin bil-holidays tal-Easter, tfal qegħdin holiday, allura jkollhom ċans aktar jilagħbu, aktar forsi jaraw xi video game, aktar forsi jqogħdu ftit relax. Importanti min tkun hemm mindu żgħar anke l-ħin tal-lob illi jiena naqbel miegħu, illi it-tfal jekk qegħdin vaganza, okej, għandhom jagħmlu daqsxejn reading jew forsi tihom
ikollhom daqsxejn homework żgħira, imma il-ħin tal-lob ukoll għandu jkun bil-ħin. Jekk jiena ħantik sija break, sija illum ara t-television, imma mhux aktar minn sija. Imbagħad ħalli nagħmlu sija oħra naħdmu forsi ngħinu l-mama jew imma il-ħin tal-mistrieħ u tal-lob għandu jkun ukoll ikkontrollat. Ħalli minn tkunitom it-tfal jidraw li għal kull ħaġa hemm ir-regola tagħha. Li inti ma tistax tintefa' jew torqod għax bil-holidays torqod sal-offsinar, jiena dik kontra tagħha. Għaliex il-bniedem għandu jkollu id-disciplina fuq innifsu. Jekk din id-disciplina ma tkunx minn età żgħira, sfortunatament la tikber bla sinsla. Għax inti tkun imdorri tagħmel dak li jfettillek ġo moħħok, jekk inti fettilek torqod sa nofsinhar ħadd ma dejqek. Jekk inti fettilek tillab il-video game 3 sigħat qabdek il-ġuħ laqqas tajt kasu bqaj, u mbagħad jiġri tikber naqra oħra sir adolescenti, bda jogħġbok forsi lob illi titħajjar illum labt 10 euro mbagħad labt 20 euro, u inti ma jkollokx kontroll fuqek innifsek. Allura nissuġġerixxi illi minn età żgħira l-ommijiet jieħdu ħsieb iż-żar tagħhom u jdarruhom illi id-disciplina tidħol mill-età illi t-tifel jibda jkun responsabbli. U t-tfal għandna nurruhom li huma responsabbli, intuhom il-fiduċja tagħna lilhom, ngħidulhom li intom issa kbar u inti brava, allura issa jekk inti tilab aħna mmorru nagħmlu xi ħaġa oħra. U nibdew bil-mod il-mod intuhom dik ir-responsabilità. Għaliex jekk ma tagħmilx hekk hemm xi tħallas. Ekku sewwa qed tgħid Veronika li nkunu responsabbli mhux fil-lob biss, miż-żar tagħna għall-adulti u l-anzjani tagħna wkoll, imma tajjeb li nkunu responsabbli fil-ħajja tagħna in ġenerali. Nerġa' nirrepeti min anke jħossu skomdu li ċempel fuq il-1777 jidħol fil-website tagħna www.rgf.org.mt. Hemmhekk għandna s-servizz ta' chatline. Jiġifieri jekk persuna tħossha skomda li ċempel tista' wkoll tiċċettja mal-istaff tagħna wkoll b'mod anonimu. Aħna nemmnu f'din l-għajnuna qegħdin inkunu hemm għal dawn in-nies, nemmnu li l-persuna tirrealizza li għandha problema u tkun willing li tfittex l-għajnuna, imma l-għajnuna qiegħda hemm u jiena nagħmlilkom kuraġġ biex iċċemplu fuq il-1777. Kejn, nirringrazzjak ħafna ta' din l-intervista. Naturalment huwa importanti ħafna hemmhekk qegħdin naraw naturalment ukoll informazzjoni fejn wieħed jista' ukoll kollu tarif dwar kif issibu anke l-għajnuna tagħkom għaliex kif qegħdin ngħidu aħna maħniex tal-bronz, aħna maħniex tal-irħam, aħna umani wara kollox, kulħadd huwa suġġett tal-iżbal, da mhux qed ngħid li aħna perfetti, aħna maħniex qaddisin u kulħadd ikollu il-weakness tiegħu, id-djufija tiegħu. Issa jekk id-djufija tagħna hija l-lob, importanti illi meta nirrealizzaw li dan il-lob qiegħed jaħkimna, importanti li nieħdu l-pass insibu l-għajnuna, ċemplu fuq 1777 u l-għajnuna naturalment tingħatalkom żgur. Jiena nirringrazzjakom tal-li għattu attenti, nirringrazzjaw ukoll lil Kejn Sajd li ġie għal din ir-rokna. Ibqgħu magħna wara r-reklami inkomplu għaddejjin ħalli nara Gustaf fejn mara x'illum tgħid li qalbi ħarab li San Girgorda, ibqgħu magħna.